ġejt informat bitra mid-Dipartiment tas-Servizzi Soċjali li s-somma li jiena ħanibda nirċievi hija ta' 12 euros xi ħaġa sens kuljum, every day, for 5 days li jammontaw xi 62 euros a week. Li minn 60 euros a week jiena rrid inħallas 350 kera. Irrid nixtri l-pilloli li jammontaw about 48 euros a week. Rrid nħallas id-dawl, nħallas l-ilma, impressjonanti ma tistax tgħix, ma tistax assolutament tgħix. Issa tax-xogħol waqfu. Dak l-inkam waqfu wkoll. Dak l-inkam waqfu wkoll. Is-servizzi soċjali kemm ittieħu? 240 a month. Qed nitlob lil housing li jsib li post alternattiv għax jekk da ftit ġimgħat oħra kif jiġi sit il-kera u jitlobni il-kera ħanejdlu grazzi ħafna ma jena jkolli ntik ċavetta l-ura x'mandix biex nħallsek. Meta mort biex tagħmel talba għal post tal-gvern x'qalulek? Għallu li biex nimla l-applikazzjoni u dasek. Anzi, mhux qalu li tagħmlu applikazzjoni, għallu li simla di u xejn iktar u xejn nas. Ma sibx għajuna inti? Le xejn. Apparti u anki għas-servizzi soċjali għax smajt man ċertu nies li jitkellmu miegħek u jgħidulek kif jista' jkun int suppost intitolat għalhekk u int suppost intitolat għalhekk. Ktibt emails ukoll il-membri parlamentari li fi żmien ukoll. Kont intihom servizz volontarju, imma spiċċajt il-bibien kollha sibthom magħluqin. Fil-fatt u anke mort batija kbira il-gazin tal-Labor ta' Ħażabbar biex inkellem il-Mister Joe Mizzi li huwa l-Ministru u qiegħed f'xi segretarjat tas-Sawt ta' Malta u mort inkellmu hemm biex forsi jista' jgħinni. Ir-risposta tiegħu kienet sempliċi dik hija l-liġi. Illum ħadd risposta oħra mant ħabiba tiegħi ħadd li Manuel iġġielida għax hemm miżjed benefiċċji xtieħu. Ktibtu koll il-Prim Ministru? Ktibtu koll il-Prim Ministru, anzi, ħabiba tiegħi marret ukoll il-headquarters tal-Labor biex tagħmel appuntament. Għalula li mhix problema, jien naħsib li veru għax gvern li jisma'. U għallulna li ħajċemplunna, ma t-telefon baqa ma ċempix. Għandi tatu tal-arma tal-partit tal-Labor, tatwata. Fizmin Mera Luis Colero, meta kienet segretarja ġenerali, jien kont ngħix il-maċina biex nara kif nista' naqdil il-partit. Imma n-nies inbidlu. N-nies inbidlu. U la nbidlu n-nies. U anke l-arma tal-partit inbidlet taħseb wara l-partit. M'għadux il-Partit Soċjalista. M'għadux dak li kont nemmen fejn jiena sibt li vera mhuwiex. U sirt naf li mhuwiex għax ġej bżonnu. Għax kieku forsi ma ġej bżonnu, għajt nemnu.